Id-dar ta' Sara huwa t-tieni ktieb ta' Victoria lija u jkompli mal-istorja Sara Sejra Ġita. It-tim tagħna ltaqa' ma' Victoria sabiex jitkixxef aktar dwar Sara, dwar is-sena tal-kitba u dwar kif din il-pubblikazzjoni ħarġet bis-saħħa tal-inizjattiva bil-ħila tagħkom. L-idea nibtet meta jien kont għadni għallima, kont għallima u kont nallem il-year 1 u kont nagħmilhom ħafna stejjer jiena. U dak iż-żmien kont nivvinthom jiena l-istejjer u l-istejjer kont nivvinthom skont is-suġġett li nkun qed nallimhom. Jekk qed nallimhom fuq il-ħwejjeġ, l-istorja tkun madwar il-ħwejjeġ, jekk qed nallimhom fuq il-kċina, l-istorja madwar il-kċina. U dejjem ħloq dan il-karattru u dejjem nagħmilhom l-istorja fuqha. Mbagħad kelli min ipenġihom li kelli kuġina tiegħi kien toqgħod penġi li ġieli stampi u hekk. U mbagħad wara hemmhekk bdejt nagħmilhom forma ta' ktejjeb żgħir. Mbagħad kien ħareġ il-programm bil-ħila tagħkom u hemmhekk kont tajthom is-sett ta' stejjer li kelli. Tini il-familja ta' Sara. Kemm qegħdin persuni fil-familja tiegħek? Il-ktejjeb huwa forma ta' app diġitali u qiegħed imqassam fejn għandna dal-karattru ta' Sara li qiegħda dejjem fil-postijiet fil-kmamar tad-dar. U hemmhekk biex it-tfal joħorġu l-ismijiet tal-kmamar, x'isir f'dawn il-kmamar, x'uġġetti nsibu f'dawn il-kmamar. U ammirat minn 5 snin il fuq meta tfal jibdew jaqraw u dejjem iżidu l-vokabolarju. Din il-kamra tas-sodda. Sara u Maja jorqdu fil-kamra tas-sodda. Dan il-ktieb diġitali jismu d-dar ta' Sara, fiha niltaqgħu mal-familja ta' Sara u d-dar tagħhom hija dar tipika Maltija li għandha l-bejt, għandha l-bitħa u stess il-kċina, x'isir fil-kċina, x'isir fis-salott insibu l-ġenituri jsajru fil-kċina, għandek qegħdin jaqraw, qegħdin jaraw it-televiżjoni u għandek il-kmamar kollha. Jintuża l-klimbagħad kamra tas-sodda, kamra tal-banju, is-salott, il-kċina, l-bitħa, l-bejt. Mbagħad x'isiru jorqdu jsajru għandek il-verbi konnessi mal-kliem. Fil-bagalja Sara poġġiet kappell, flok, piġama, kalzetti, dublett, papot. Il-ktieb diġitali ieħor jismu Sara Sejra Ġita huwa l-istess tip, familja ambjentat fil-kamra ta' Sara u Sara tkun qed tippakja biex tmur ġita man-nanna u hemmhekk hemm l-ismijiet tal-ħwejjeġ kollha biex it-tfal jitalmu l-isimijiet tal-ħwejjeġ bil-Malti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.